Tletinta settembru Sanġi Lormu, saċerdotu dottur tal-Knisja, eċ bejn snin 340 u 420. Sanġi Lormu twilet bejn snin 340 u 345 minn ġenituri Onja Insara, fi Stridjonju, rib Aquileja, mux il-bot minn Triste, mal-fruntira ta' Dalmanzja, Jugoslavia. Il-ġenituri tijaw batuħ Ruma biex jistudja taħt il-famus għallim Donatu. Tħarreċ sew fil-Grek u fil-Latin. Madwar is-sena 360 tammet minn idejn il-Papa San Liberju. Billi kien tal-fema li biex wieħed jikber fil-erf rid bil-forsi jivvjaġġa, ħalla Ruma u mar idur mal-Imperu Ruman, fejn iltaqa' ma' ħafna persuni prominenti, sakemm waqaf f'Aquileja għall-ħabta tas-sena 370. Fis-sena 374 telaq lejn l-Orjent, fejn wara ħafna ġiri wasal Antjokja, wara ftit mar f'deżert fil-qrib, Kalċejdi, jgħix ħajja ta' eremita. Fl-istess waqt beda jistudja l-Ebrajk mingħand għallim Ludi. Wara xi sentejn reġa' lura lejn Antjokja fejn l-isqof Ann Paulinu ordnaħ saċerdot għad li jushtaq li jibqa' kif kien x'aktarx li qatt ma qaddess. Minn Antjokja mar Kostantinopli fejn beda jistudja l-iskrittura mqazza mingħand San Gergor Nazianzenu u fis-sena 382 telaq lejn Ruma. F'Ruma il-Papa San Damasu wieħed ħatru segretarju tiegħu. F'din il-kariga beda dak li fuq medda ta' 30 sena kellu jsir ix-xogħol monumentali tiegħu il-Vulgata. Kien ukoll il-mexxej spiritwali ta' bosta nisa twajbin Rumani fosthom Santa Paula. Ftit wara il-mewt tal-Papa Damasu f'Diċembru tas-sena 384 ġi Lormu erħila lejn l-Arti Mqazza fejn wasal fis-sena 386. Hawn bena monasteru għall-irġiel, ieħor għan-nisa u ieħor biex jilqa' il-perregrini fih, ħalli jekk Marija u Giuseppi jerġgħu jiġu jżuru Betlem isibu post ta' Ken. U marjejx far fil-qrib, imħejji apposta għalih. Meta Alar Rakju għamel herba minn Ruma, ħafna mill-insara ħarbu u marru Betlem. Ġi Lormu ħadem bla serħan biex jgħinhom. Kiteb opri ta' erf kbir fuq il-Bibja, it-traduzzjoni tat-Testment il-qadim mill-Ebrajk għal-Latin u tat-Testment il-ġdid mill-Grek. Kummentari fuq il-biċċa l-kbira taż-żewġ testmenti. Barra minn hekk ma kienx hemm erezija fi żmienu li hu ma kkombattijiex bl-aħrax. Fost l-oħrajn id-difiża ta' ġbubija perpetwa ta' Marija. Il-qima ta' relikwi tal-martri, iċ-ċelibat tal-kleru. San Ġi Lormu miet f'Betlem fit-30 ta' Settembru tas-sena 420 wara marda twila. Difnuh fil-monasteru tiegħu f'Betlem. Wara xi żmien il-fdal ta' ġismu ittieħed Ruma fejn illum jinsab midfu fil-Bażilika ta' Santa Marija Maġġore. Din l-ġejja hija silta famuża ta' San Ġi Lormu. Ix-xemx maż-żerniq ta' filgħodu għandha ssibek bil-ktieb tal-iskrittura mqazza f'ħoġrok u fil-għaxija in-nas jieħdok waqt li inti żomm miftuħ quddiemek dan il-ktieb għażiż u l-paġna qaddisa tilqalek wiċċek waqt li tonos bin-nas fuqha għax f'dan il-ktieb imqaddes insibu miġbura l-misteri kollha tal-Mulej. Iżda hija jxandar lill-Mulej bħala Emmanuel imwieled mill-Verġni. Dak li għamel eġubijiet u sinjali miet u difnuh, għamel l-inwiet u sar is-salvatur tal-ġnus kollha. Xirrid insemmi?
Il-fizika u l-etika u l-loġika, dan kollu li hemm fl-iskrittura mqazza, dak kollu li l-sin ta' bniedem jista' jgħid u moħħ ta' bniedem jista' jifhem, kollu insibuh f'dan il-ktieb. Bla dubju, l-San Ġilormu jikkonvinċik li għandek taqra, anzi li għandek titlob bil-Bibja. Imma kif titlob bil-Bibja? L-ewwel nett irid ikollok Bibja, mela jekk qatt m'għandekx mhur ixtri waħda. Illum għandna diversi modi kif jista' jkollna l-Bibja f'idejna. Għandna l-mezzi elettroniċi, b'tal-bit, b'tablet, b'smartphone, jekk tuża l-internet, il-Bibja sessiba miegħek kullum kien online. Imma tajjeb li jkollok il-Bibja bħala ktieb, għaliex biex titlob bil-kelma ta' Alla jkun aħjar jekk ikollok inqas distrazzjonijiet minħabba li ġeneralment meta tkun online jibdew deħlin ħafna notifikazzjonijiet minn diversi programmi. Bħala Bibja bil-Malti għandna żewġ traduzzjonijiet differenti. Dik ta' Sajdon li miktuba b'Malti propju Semitiku u għalhekk diversi kliem li jintużaw m'għadhomx m'għadniex nużawhom fil-lingwa, u dik tal-Aqda Biblika Maltija li hi aktar reċenti u faċli biex nifmuha fi żminijietna llum. Bħala Bibja bl-Ingliż hemm Revised Standard Version Second Catholic Edition u dik b'Ingliż aktar mix-xej New Living Translation Catholic Edition. Importanti li tkun Kattolika għax f'dik Protestanta hemm seba' kotba neqsin u wkoll xi interpretazzjonijiet li ma jaqblux ma' dawk Kattoliċi. Tajjeb għalhekk li nedukaw irwieħna dwar dan ħalli ma nitfixklux. Meta tkun akkwistajt il-kelma ta' Alla għandek il-Bibja, issa neħtieġlek tibda tuża fit-talb tiegħek. Imma kif? L-ewwel ħaġa sempliċi li trid tagħmel hija li ssib post u ħin tajjeb għat-talb. Il-ħin biex titlob minn tissessibu trid tagħmlu. Trid tkun disciplinat jew disciplinata biex titlob b'mod effettiv. Hawn min jitlob filgħodu kmieni jew qabel jorqod. Attenti li ma jiġrilniex li minn flok nitolbu qabel norqdu nispiċċaw norqdu qabel nitolbu. Imbagħad xi trid tagħmel? Imbagħad inġabar. L-ewwel ħaġa li trid tagħmel hija li tinġabar, tikkalma, tieqaf, tirrilassa l-moħħ u l-qalb, xi mużika rilassanti, ftit dawl ta' xi xema, jew ftit nifsijiet il-ġewwa u l-barra bil-mod jistgħu jgħinu. It-tieni ħaġa trid tagħmel qatt ta' fidi. Hija trid tidħol f'dispożizzjoni ta' fidi, ġifieri inti trid temmen li tinsaq fil-preżenza ta' Alla. Għax mhux jekk tarax jew le, jew jekk tħoss jew le il-preżenza ta' Alla li jgħod, għax inkella tkun qed tiġri wara esperjenzi li jqanqlu emozzjonijiet u mhux wara il-preżenza reali ta' Alla li rari taqa' taħt is-sensi. Għalhekk importanti li temmen li Alla hija hemm għalik kif int ħejjiet ruħek biex tkun hemm għalih. It-tielet ħaġa li għandek tagħmel hija li titlob lill-Ispirtu Santu. Nitolbu lill-Ispirtu Santu għax kif jgħidilna San Pawl aħna ma nafux nitolbu kif imiss u huwa hu li jimla l-qalbna, jitlob u jitkarrab quddiem Alla għalina, imexxina, jigwidana, jagħtina l-ħajja u jenna. Għalhekk importanti li f'din il-mixja aħna nsiru ħbieb u kumpanni tal-Ispirtu Santu. Għana qatt ma mmorru nitolbu waħedna, imma dejjem fl-Ispirtu, mal-Ispirtu u fil-preżenza tal-Ispirtu. U li nirrealizzaw? Dan hija estremament importanti. Ma ninsewx li l-Bibja hija ispirata mill-Ispirtu li hu in-nifs ta' Alla li jagħtina l-ħajja. Nistgħu ngħidu li l-Bibja hija unika, hija ktieb uniku li intu taqrah għandek il-privileġġ li l-awtur tiegħu jagħtik lilu nnifsu. Hija miegħek l-Ispirtu Santu. Ir-raba' ħaġa hija li għandna bżonn naqraw it-test li se nitolbu bih. Imma liema? L-aħjar tibda bil-Vanġelu li jinqara fil-quddiesa ta' kuljum. Tista' tfittxu fuq l-internet jew tixtri ktieb jismu l-kelma kuljum, jew tuża il-messalin ta' matul il-ġimgħa u jista' jkollok xi applikazzjoni fuq it-tablet jew fuq il-mobile.
Inkwantu l-Bibja l-aħjar li taqbad ktib eżempju Vanġelu u tibda taqraħ kull-jum, jew xi ittra ta' San Pawl, jew littri, jew latti tal-Apostli, jew is-Salmi. Tajjeb li wieħed jibda bil-Vanġelu skont San Mark għax huwa qasir, l-aktar wieħed antik u li fih insibu r-rakkonti ta' Ġesu b'mod ħaj, dinamiku, attiv u deskrittiv ħafna. Ma ninsewx li l-Bibja mqasma f'kotba, kull ktieb imqassam f'kapitli u kull kapitlu imqassam f'vrus, ġili jkun hemm sottotitli li jgħinuk taqra tema tema kuljum. Dan jgħin b'mod speċjali għal min ikun għadu qed jibda jipprattika talb bil-Bibja. Ħaġa oħra li għandek tagħmel hija li tisma' lil Alla jkellmek. Aqra bil-mod, vers vers, jekk hemm bżonn vuċi għolja għal xi tliet darbiet, ħalli bil-mod il-mod din il-kelma tibda tinżel u tereq ġewwa fik fil-waqt li inti tkun qed taqra. Dan inaqqas id-distrazzjonijiet li jkollna f'moħħna. Importanti li int u taqra tagħti każ xi jkun qed jiġri ġewwa fik. Ibda nnota xi kliem li jkunu qegħdin jolqtuk u dan tista' timmarkah fuq il-Bibja jew tiktbu. X'aktarx li dak huwa l-vers li l-mulej jkun qed ikellmek bih. M'hemmx għalfej bil-fors tifhem kollox minn dak li tkun qed taqra fil-kelma ta' Alla, għax inti trid tħalli il-mulej ikellmek kif irid hu u jaf x'għandek bżonn tisma'. Mbagħad trid timmedita, taħseb u tirrifletti. Tista' timmaġina s-silta li tkun qrajt. L-immaġinazzjoni hija rigal li Alla tagħna biex nesperjenzaw xi ħaġa li ġrat fil-passat u bħal ngħixuha fil-preżent. Imbagħad innota il-personaġġi u ara bħal min qed tħossok. Immaġina lilek innifsek kif qed issib ruħek quddiem Ġesu u l-kelma tiegħu jew dak li qed jagħmel. Eżempju tħossok flok xi marit li Ġesu qed ifejjaq jew flok xi ħadd li qed jistaqsih xi ħaġa. Issa ara fil-qalb tiegħek Ġesu x'qed jgħidlek fil-moment preżenti fil-ħajja tiegħek, għax fuq kollox it-talb itur kollu mal-persuna ħajja ta' Ġesu li jkellimna b'mod ħaj fil-momenti tat-talb tagħna. Tista' tistaqsi lilek innifsek din il-kelma xi tfisser għalija? X'qed jgħid il-mulej biha? Kif qed tolqot il-ħajja tiegħi? Jekk inti tkun mitħla tal-kelma ta' Alla, aktar ma titlob biha aktar issir mitħla tagħha, tista' anki tqabbel dik is-silta ma' siltiet oħrajn u tiftakar li Ġesu diġà għamel aċċenn għal dik il-kelma. Bek dan jgħinek tifhem aħjar din il-kelma li qed ngħidlek, li qed jgħidlek u tħallih ikellmek dejjem iżjed fil-font. Importanti li nifhmu li t-talb bil-Bibja huwa t-talb tas-smieħ li nisimgħu lil Alla jkellimna. Mbagħad għandek titkellem ma' Ġesu. L-ewwel kelmeku b'dak li qrajt u issa se tkellmu inti dwara. Importanti li l-mulej tkellmu fuq dak li jkun kelmeku l-ewwel. Għax hawn trid titolbu jagħtik il-qawwa li għandek bżonn biex twettaq dik il-kelma li forsi għalik qed tista' tidher qiebsa jew impossibbli. Trid titolbu l-qawwa tal-Ispirtu Santu biex twettaqha. Tfaħru. Tirringrazzjah, titlob għalik innifsek, titlob għal persuni oħrajn, jew titlob ukoll il-grazzja tixi fejqan. Din hija l-esperjenza tad-dialogu ma' Alla mibnija fuq dak li Alla jrid jgħidilna. Importanti wkoll illi wieħed jiskot. Issa oqgħod fis-skit. Issa huwa l-moment meta d-dialogu ma' Alla ikun waslek biex toqgħod fis-skit fil-preżenza tiegħu. Qalbek tintaqa ma' qalbu fil-fidi, anki jekk ma tħoss u ma tara xej. Oqgħod ma' dik il-kelma li laqtitek u ħalli lill-mulej jimla l-qalb tiegħek. Din bħal meta tmur tix-xemmex. Dan għaliex il-qari tal-kelma mhux studju imma punt ta' kuntatt ma' Ġesu. In-nisrani u msejjaħ mhux biex jieqaf fuq il-Bibja imma biex jużaha ħalli tqesqu lejn Alla. Issa importanti illi jinti tgħix fil-prattika dak li jinti tkun qrajt.
Mistoqsija prattika li tista' ssaqsija hawnhekk hija: li kieku Ġesù kien fiċ-ċirkustanzi tiegħi x'kien jagħmel? Kieku Ġesù minn floki x'kien jagħmel? Kif kien jgħixha? Din importantissima għaliex jekk it-talb li nagħmlu bil-Bibja ma jissarrafx f'azzjonijiet u f'bidla u f'ġesti konkreti tal-istil tal-ħajja tagħna, inkunu qegħdin infaqru dan il-moment billi ma neħdux il-milja kollha tiegħu. Araw kif bil-mod il-mod il-qari u t-talb bil-Bibja jista' jibdel u jittrasforma lil-ħajjitna, lil-ħajtek. Talba mill-liturġija tas-sijat. O Alla, int nissilt fis-saċerdot San Ġilormu imħabba kbira u qawwija għall-kotba mqazza. Għamel li l-poplu Nisrani ifittex dejjem iżjed lejxin spiritwali tiegħu fil-kelma tiegħek u jsib fiha l-għajn tal-ħajja. Nitwolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.